Crime il-kriminal Mosta Debt 1+1 Entertainment Gżira Coronavirus Freestyle it-tieni parti is-silfuni widnejkom illum medin nejxu fi żmien diffiċli bħalissa d-dinja kollha għaddejja minn kriżi li ġabet magħha din il-pandemija ma tarax ruħ barra ħlif xi pulizija kulħadd jagħti ħalqu minn libes lingwanti inżommu distanti minn xulxin kulħadd jisħet il-ħin meta din waslet fuq il-Gżejjer Maltin iżda issa m'hemm xejn x'wieħed jista' jagħmel oqgħod id-dar u kull raġel toħroġ il-barra jekk mhux għal bżonn jinsab fil-kċina b'vażet mediċina il-werqa divina dejjem daħna kbira nobżoq din ir-rima sabiex nibgħat lil dan il-virus lura ċ-Ċina lura ċ-Ċina lura Wuhan u bdi direttivi tas-saħħa u tkun x'baħnan trasmissjonijiet lokali qed jiġu reġistrati fil-komunità ħwien qed jingħalqu għas-sigurtà biex tiġi kontrollata din is-sitwazzjoni mhux kwistjoni ta' aħmar jew blu għal darba f'ħajtek insaq il-kulur aħna poplu wieħed poplu maqut il-kol nisperaw li ħadd ma jmut bil-COVID-19 fuq il-Gżejjer Maltin.